Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġwanni li kien fil-ħabs sema bl-emejjel tal-Messija u bat għandu 2 mid-dixxipli tiegħu u qallu: Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Ġesu wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. L-omja jaraw, it-sopop jimxu, l-lebrużi jfiqu, t-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, l-Evanġelju jixxandar lil foqra. Ħin hu minn ma jitfixkilx minħabba fija. Meta dawk telqu Ġesu qabad jitkellem lin-nies fuq Ġwanni. Xi ħriġtu taraw fid-deżert? Għażbat ix-xejjer mar-riħ? Xi ħriġtu taraw? Raġel li besfin, dawk li jilbsu fin fil-palazzi ta' slatin issibuhom. Mela xi ħriġtu taraw? Profeta? Iva ngħidilkom, anzi xi ħaġa iżjed minn profeta. Dan hu li fuq hemm miktub: Ara jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek quddiemek. Tassew ngħidilkom li fost ulied in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista. U b'dana kollu li żar wieħed fis-salta nasmewwiet huwa akbar minnu. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Dal-Evanġelju eżisti li l-Knisja qed tħabbrilna fit-tielet ħadd tal-Avvent huwa Evanġelju jitratta primarjament dwar l-identità ta' Ġesu bħala il-Messija u Ġwanni li huwa l-prekursur tiegħu, dak li qed iħabbru, dak li qed iħejru triq. Naraw li fil-ġrajja tal-miliet l-anġli sejrin iħabbru lir-rajja illi twilet is-Salvatur. U hawnhekk propju għandna minnu dan is-Salvatur li hu Ġesu. Però interessanti illi il-mod kif Ġesu joħroġ din it-tweġiba għal din mistoqsija. Meta Ġwanni jibgħat jgħidu mill-ħabs: Inti hu dak li qegħdin nistennew, jew nistennew xi ħadd ieħor. Dak li qegħdin nistennew, din is-sens ta' stennija l-ewwel ħaġa joħroġ is-sens tal-avvent fil-mixja tagħna li qegħdin nagħmlu fis-sena liturġika li qegħdin nistennew. Ma qegħdin nistennew mhux xi ħaġa qed nistennew il xi ħadd. U mhux qed jistennew il xi ħadd li tipo xi kinder sorpreża ma jafux min hu x'jista' jkun x'għandu jagħmel. Le, imma qed jistennew il xi ħadd li bħala Messija jafu x'għandu jagħmel. Għaliex il-profezziji tat-Testament il-Qadim uraw biċ-ċar se jkun l-irwol tal-Messija, il-Messija meta jiġi x'kellu jagħmel. U għalhekk li Ġesu fit-tweġiba illi jagħti lil Ġwanni jitkellem minn dak li qegħdin taraw u li qegħdin tisimgħu. ċew il-Messija x'kellu jagħmel, il-Messija x'kellu jgħid. Dan l-istess Vanġelu konna naqrawh kif jagħtihulna sal-Luqa, naraw illi Ġesu l-emejjel tal-Messija, u naraw daw x'inhuma, jibda jagħmilhom dak il-ħin stess kif jistaqsuh Ġesu jibda jfejjaq. U allura eżisti llum nixtieqek illi inħarsu ftit lejn dawn l-emejjel tal-Messija illi Ġesu nnifsu fit-tweġiba tiegħu jagħtihom ħafna importanza. Fil-Vanġelu eżisti Ġesu mhux biss jgħallem il-Messija kellu jiġi jurina l-verità, imma Ġesu anka jwettaq jagħmel is-sinjali fil-kliem l-Evanġelista Ġwanni ir-Raba' Vanġelu jitkellem mis-sinjali ta' Ġesu. U din hija ħafna importanti li nħarsu lejn Ġesu bħala dak li jgħallem imma dak li jfejja is-sinjali li huwa jwettaq. Għax xi drabi għandna t-tendenza li nieħdu waħda jew oħra minn dan li Ġesu ġie għamel. Jew nagħlmu nieħdu it-talim ta' Ġesu u nenfasizzaw it-talim ta' Ġesu, jew inkella mmorru n-naħa l-oħra nenfasizzaw biss il-fejqan, is-sinjali ta' Ġesu. Biex nieħdu il-Messija sħiħ dak li ġie għamel fostna, irridu nieħdu kemm it-talim ta' Ġesu u kemm is-sinjali li għamel Ġesu. Però dan mhuwiex biss fuq dak li Ġesu għamel 2000 sena ilu meta kien fostna, imma anke llum il-ġurnata. Il-Knisja li l-Messija Ġesu
is-Salvatur tagħna ikkompli jwettaq il-missjoni tiegħu fiha permezz tal-Knisja. Il-Knisja ġifri aħna l-insara, l-komunità nisranija, il-mod kif aħna ngħixu, il-mod kif aħna nippreżentaw lil nfusna, il-mod kif aħna naġixxu bħala Knisja, irid ikun fl-istil ta' Ġesu tal-Messija. Allura mhux biss Knisja li tallem, imma Knisja li twettaq is-sinjali eżisti. U din hija xi ħaġa li nħoss illi hija ħafna importanti. Illi rridu nħallu l-Ġesu fil-Knisja llum ikompli jgħallem permezz tal-Knisja, permezz tagħna l-insara, u jkompli jwettaq is-sinjali tiegħu permezz tagħna l-insara, permezz tal-Knisja. Dawn it-tnejn li huma flimkien. Jekk insiru Knisja li tallem biss, allura nkunu biex ngħidlek 50% dak li għamel Ġesu. Ġesu ma kienx jgħallem biss. Il-fatti jagħmilha ċara. Morru għatu lil ġwanni l-aħbar ta' dak li qegħdin tisimgħu u taraw. Mhux biss li tisimgħu, li qegħdin tisimgħu u taraw. U x'inhuma dak li ħajaraw u mbagħad huma s-sinjali. U di importanti, aħna rridu nxandru dwar Ġesu mhux biss dak li nissimgħu dwaru, imma dawk li qegħdin narawh jagħmel. U allura llum waħda minn il-mistoqsijiet tagħna rridu nagħmlu wkoll hija jienx qed nara l-Ġesu jagħmel. Għax jien dak irid immur ngħid. Ġesu qal morru wejdu dak li qegħdin tisimgħuni ngħid u dak li qegħdin tarawni nagħmel. Aħna fi żminijietna llum ukoll irridu nxandru dan il-Ġesu. Mhux biss ngħidu dak li Ġesu qalilna, allura nagħlmu tal-im tiegħu, imma ngħidu dak li naraw il-Ġesu jagħmel fi żminijietna. Però jekk aħna maħna narawh jagħmel xejn, allura ma ngħidu xejn. Faċilment ngħidu biss it-talim li huwa ċerta xufu l-kelma tagħha, imma qegħdin nesperjenzaw il-mulej ħaj illum kif qegħdin nesperjenzawh. X'qed narawh jagħmel fil-ħajja tiegħi personali, fil-ħajja tal-grupp li nattendi fih, fil-ħajja tal-komunità reliġjuża tiegħi, fil-ħajja tal-komunità parrokjali, fil-ħajja tal-ministeru saċerdotali tiegħi. X'qed nara lil mulej jagħmel u rid nitkellem minn dak li qed nara l-Ġesu jagħmel illum. Eżistijej. Għaliex jekk Ġesu huwa ħaj, jekk dan il-Messija huwa ħaj, jekk dan is-Salvatur huwa ħaj, allura qiegħed jaġixxi llum u Ġesu huwa ħaj. U x'inhuma s-sinjali li Ġesu kien qed jagħti dak iż-żmien? L-omja jaraw. Mhux biss l-ama fiżiku jiġi jara, imma anke meta aħna nitilfu id-dawl tal-fidi. Meta aħna nitilfu il-lenti ta' Alla, l-ħarsa ta' Alla, meta aħna nitilfu lill-Alla li huwa d-dawl tagħna. Dan il-fejqan spiritwali li aħna l-kol kemm aħna nabżon Ġesu anka fi żminijietna. L-omja iġibhom jaraw. So b'mirakli fiżiċi imma kif ukoll nies li tilfu d-dawl. U kemm għandna nies, xi drabi aħna nitkellmu ħafna minn nies li nqatgħu mill-Knisja u għandna numru mhux ħażin sfortunatament. Però daqstanti oħra għandna numru ta' nies li ġew lura fil-Knisja li raw id-dawl li għamlu esperjenza ta' Ġesu li tom miġdid id-dawl tal-fidi. Imma minn daw kemm nitkellmu dwarhom. Xi drabi d-diskors tagħna jkun ħafna negattiv u min qed jitlaq. Allura nitkellmu x'qed jagħmel ix-xitan bażikament, għax ix-xitan hu dak li jbedna minn Alla. Flok nitkellmu fuq Alla x'qed jagħmel. U għandna bżonn nitlu f'dil mentalità, nitkellmu minn dak li Alla qiegħed jagħmel. Naqsmu testimonjanzi ta' nies illi fi żminijietna wkoll qed jirċievu id-dawl ta' Ġesu, qed jiskopru Ġesu minn ġdid. It-sopop jimxu. Kemm għandna anka din ir-realtà, mhux biss fejqan li mulej jista' jagħti l-minu zopp, eċetera, imma anka persuni li kienu qegħdin biex ngħidu hekk fil-mixja tagħhom għaddejjin minn diffikultajiet, tlajja u nżul, u issa qabdu jimxu. Kienu mexxin ma kienu mexxin b'ċerta bruda, kienu mexxin b'ċerta siqlem u siqlaw, u l-mulej jisaħħaħ il-mixi tagħhom. Tom esperjenza, marru laqa ta' talbi, naqdu f'komunità, laqtitom omelija, u raġu qabdu bekk kontrek, b'ħeġġa, b'entużjażmu, jistu jaqbżu jolow fil-Knisja. Mhux biss fiżikament qed ngħid, imma ġifri qumu fuq ruhom, qumu fuq tagħhom jerġu, joħorġu mill-bruda mit-telqa. Iva l-mulej ħaj u jagħmel dan magħna eżistijie. Imbagħad ikompli jgħidilna wkoll il-lebrużi jfiequ. Il-lebra li fejjaq Ġesu ma kienx biss kundizzjoni fil-ġilda, imma fil-Bibja kienet simbolu anke ta' dnub. Nies li nqalgħu mid-dnub, il-Messija llum fostna ħaj Ġesu, ħadu jaqla nies mid-dnub ejjew naqsmu l-esperjenzi ta' min ħareġ u nqala mir-realtà t-dnub. It-torox jisimgħu, mhux biss minn ma jisma' ġbudnejh, imma nies li ma kinux jisimgħu l-kelma ta' Alla u issa qegħdin jisimgħuha. Issa widnejhom infetħu
għal dil-kelma. Sinjal tal-mamudija leffetaħ, is-sinjal tas-salib fuq widnejhom, issa huwa sinjal konkret ħaj għax qed jisimgħu mill-ġdid il-kelma tal-Alla. Daqskemm hawn nies m'għardux jisimgħu, nies illum għandhom ħaġ kbira għall-Bibja li jitalmu l-kelma tal-Alla, li jixtrulek Bibja anke expensive jekk hemm bżonn, ħalli jkollha noti, ħalli jkunu jistgħu jistudjawha. Ħaġ kbir ta' gruppi ta' lezzjoni divina, katekeżijiet, studju teoloġiku fuq il-kelma tal-Alla, konferenzi, taħdiriet, programmi ta' radju u televiżjoni. Nis li jridu wkoll jisimgħu l-kelma. U dawn huma kollha sinjali tal-Messija f'nofsna. Il-mejtin umu eżistijej. Il-mejtin umu kemm nies li kienu mejtin maqtuwajn kompletament minn Alla, jixu f'adulterju, jixu fid-droga, f'pornografija, f'ser, il-bot minn Alla totalment. U l-mulej jmissom b'xi mod. U jisom irxu xtaw meġġid jien rajt każijiet bħal dawn eżistijej. Il-mulej ħajf nofsna dawn huma l-emejjel tiegħu. U l-Evanġelju jixxandar lil-foqra. Lil-foqra. Eżisti kemm hawn nies minna illi fil-Knisja li jagħmlu qatti kbar ta' karità li jgħixu l-oppri tal-ħniena, nies fil-ħajja konsagrata, nies fil-parroċċi, l-kummissjoni ta' djakonija. Dan ukoll Kristu li qed ixxandar il-Vanġelu lil-fqir bil-mod kif il-fqir jifhmu kif il-mod il-fqir għandu bżonnu fi żminijietna. Eżisti, dan ukoll emejjel tal-Messija llum. Ġesu jgħid ħini hu minn ma jitfixkilx minħabba fija. Għaliex eżisti meta Ġesu jimmanifesta lilu nnifsu b'mod ħaj, kemm bit-talim tiegħu u kemm b'daw l-emejjel tiegħu. Ħafna drabi n-nies jitfixklu, nies jaqasmu fit-tnejn fil-Vanġelu dejjem. Meta Ġesu jgħallem u jipredka n-nies jinqasmu fit-tnejn minnu favruh minnu kontrih. U Ġesu jgħidilna ħenjin intom bija beatitudni oħra. Jekk ma nitfixklux minħabba fih Alla Ġesu għalina ma jkunx tfixkil. Imma Ġesu jkun għalina triq, verità u ħajja. Mulej għallu Pietru għand minn immorru ndbiss għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-Messija jkellimna itina l-kelma tal-ħajja u l-Messija iwettaq l-emejjel tiegħu fosta. Dan u Ġesu li aħna qegħdin neħejruħna biex nilqgħu fil-miliet u niċċelebraw u nirringrazzjaw il-Missier li tagħna dan is-Salvatur, Ġesu Kristu, bin Marija li tnissel bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jalla aħna nesperjenzaw dal-Messija b'mod ħaj u nxandruh l-oħrajn fi żminijietna bil-kliem u bl-emil.